Għax nejdaw it-10 euro ħanitfaħħom biex nixtri kuċċarum. Napprezza fir-relazzjoni tax-xogħol tagħna hija li nieqfu u nisimgħu lil xulxin u nagħtu spazju lil xulxin. L-ewwel ġurnata li ftaħna, l-għada ma ftaħniex. Niftakar in-nies ġieni ħabtu mal-bib. Pirates. Who's leading them? It's Sandakan. You can trust us. Britain was the most powerful empire in the world, and pirates are now threatening it. You could get married. See why they call you the Pearl of Labuan. I found you on the beach. Come with me on my ship. We'll travel the world together. Good luck, brother. He's no ordinary pirate. Dak qed jipprova jaqbadni fin-nassa. Naf, dak għadu ma jafx lil min qed jisfida. Inti qtilta lil Berna? La int, u laqqas jiem wara ħorġu minna di. Mhux qegħdin tajjeb kollox kontrina ġej. Jien mużelaj ġej. Imma ħadd ieħor jikxfek żgur. Hemm xi ħadd xhud. Signori, nsemmilkom merba għal program ieħor elezzjoni 2026 jiena u l-kollega Pawla. Pawla, bdiet ngħidlek. Pawla wkoll tinkwetax bil-Malti jekk ngħiduh. Allura Pawla u Pawla mhux laqgħu niftehmu jien. Is-soltu sejvi ħawdu smin. Ma wattu jien illum m'hemmx tagħmel. Kif inti Glenn? Grittarani, pinġini. Kif jekk jgħidu Tajjeb qed narak jiena. Thank you. Tajjeb. U nispera li t-telespettaturi tagħna jinsabu tajbin. Ukoll illum ħanaddikom mal-ewwel Unsaver għaliex naf li għandu. Raba ġimgħa llum. Ir-raba ġimgħa, eżatt. Ħanaddikom mal-ewwel Unsaver x'naf li għandu segment imħejja sew. Lezzjoni tal-mezz għandu Saver. Naraw x'għandu preparat. Grazzi Glenn, grazzi Paula, naħseb li jetta tajba d-darba. Mela, omna fil-ħodu il-ħadd, tinsewx aħna ma nidrux fil-weekend u l-ewwel ħaġa li rajna, is-sibtu l-ħadd, rajna 3 sondaġġi u ħansemmihom kollha. Dawn huma 3 sondaġġi li huma fid-dominju pubbliku u għalhekk infakkarkom ftit. U warajja suppost għandkom taraw il-ċifri. Iċ-ċifri mhux dettaljati, kellna ta' Vincent Marmara, tal-Malta Today u ta' Times of Malta.
Fostom naraw ċertu dak ngħidulu bl-Ingliż trends. Il-trend ovvju huwa li jidher li l-Partit Laburista qiegħed fil-vantaġġ, it-tliet sondaġġi jagħtu derid differenti. Fil-każ ta' Marmara hemm vantaġġ ta' 29,000, fil-każ tal-Malta Today 17,400 vot, fil-każ ta' Times of Malta ftit inqas 28,600 vot. Ovvjament il-vantaġġ jidher favur il-Partit Laburista. Ma interessanti wkoll huma tista' tgħid ċerti trends oħra, nuża kelma bastardjata Ingliża. Kemm qed jgħidu daw is-sondaġġi li se jħorġu jivvotaw. Fil-każ ta' Marmara qed jingħad jħorġu 80%, fil-każ tal-Malta Today 77% u fil-każ tat-Times of Malta 87%, kważi 88%. Ovvjament dawn is-sondaġġi għandhom ukoll parteċipanti respondents differenti. Fil-każ tal-Marmara 1200 respondent jew parteċipant, fil-każ tal-Malta Today 1400, fil-każ tat-Times of Malta 600. Imma l-iktar ħaġa interessanti li hemm ovvjament kważi il-fokus kollu tal-mexxejja politiċi kemm minn daw li qed jgħidu ma jafux kif se jivvotaw. U hawnhekk naraw ukoll ċifri mhux żgħar iżda kbar. Fil-każ tal-Marmara naraw li 36,000 qed jgħidu ma jafux kif se jivvotaw, fil-każ tal-Malta Today 59,000 u fil-każ tat-Times of Malta kważi 41,000. Dawn ovvjament huma il-fokus tal-partiti ewlenin. Għalfejn? Għax dawn huma fejn jista' jkun hemm xi xaqliba jew nkella xi swing jew nkella xi moviment favur jew kontra. U ovvjament kif qed tistennew jew kif qed tisimgħu il-mexxejja politiċi qed jitolbu li dawn in-nies joħorġu jivvotaw mhux jħorġu jivvotaw biss, imma jivvotaw ukoll għall-partit tagħhom. U mbagħad wara nofsinhar kellna ovvjament il-mass meetings. U l-mass meetings ikolli nammetti li ilna ma naraw fil-każ tal-Partit Laburista l-entużjażmu qiegħed hemm u baqa' hemm. U fil-każ tal-Partit Laburista hemm kambjament iktar entużjażmu milli konna naraw taħt iż-żewġ mexxejja preċedenti. Fil-każ tal-Labour Party, tal-Partit Laburista, rajna mass meeting fl-imqabba. U hemmhekk Robert Abela kellu messaġġ wieħed. Tridu tażlu bejni u bejn Alex Borg. Tridu tażlu bejni u l-kredibilità tal-oħrajn. Kien messaġġ ċarissimu. Ovvjament il-folla femet mill-ewwel x'kienet jgħid. U wkoll talab biex dawk in-nies li ma ġabrux il-vot imur jiġbu l-vot u dawk in-nies li qed jaħsbuha biex jivvotaw għall-Partit Laburista. Alex Borg ma naqas jgħid li fl-aħħar mill-aħħar u kelmtu il-kontratt tal-Maltin u għawċin kollha. Ovvjament irridu niftakru li il-mass meeting tal-Partit Laburista se jsir ftit wara il-mass meeting tal-Partit Laburista, ġifieri kien jisu qed jirrispondi għad-dikjerazzjoni tal-Prim Ministru. U għallhom aħna il-ħolma tal-Maltin, aħna nistgħu nkunu s-soluzzjoni tal-pajjiż. Ovvjament kompli jsemmi l-importanza li żgħażagħ u kompli jsemmi l-importanza li n-nies jivvotaw għall-Partit Nazzjonalista. Dawn l-aħħar ġranet ovvjament il-partiti jkunu qed jippruvaw għajmu l-entużjażmu biex ovvjament in-nies jivvotawlhom. Importanti imbagħad naraw x'ġara llum. Illum apparti ovvjament rapporti jew inkella xi analiżi ta' dak li qed jiġri fil-politika, kien hemm id-dibattitu tradizzjonali l-università. U hemmhekk ikollna d-dibattitu fejn ikun hemm tista' tgħid folla ta' studenti u naraw il-mexxejja tal-partiti kollha. Kien hemm Robert Abela, kien hemm Alex Borg, kien hemm Arnold Cassola, Sandra Gauci u Paul Salamone. Dawn il-partiti li qed ovvjament tkunu preżenti fil-lista tal-kandidati, tal-kandidatura, il-kandidatura tagħhom ovvjament. Minkejja kollox, minkejja il-fatt li hemm partiti kbar u partiti żgħar, kollha jingħataw l-istess tip ta' atteġġjament jew importanza mill-università. Xi ħaġa pożittiva mhux negattiva. U hemmhekk f'dan dibattitu ma jgħinna xejn spettakolari jew ġdid, iżda rajna tista' tgħid konferma li t-tribaliżmu għadu preżenti anka maż-żgħażagħ. Għax kull darba li tkellem Robert Abela folla ta' studenti
jajtu favur Robert Abela, Viva Labour, u meta jitkellem Alex Borch jajtu Alex. U rajna għajjat mhux ħażin. U rajna wkoll battibekki bejn iż-żewġ mexxejja politiċi dwar x'qalu u ma qalux, ovvjament botti lawnu len. Għal dawk li forsi ma kellhomx iċ-ċans jarawh, ħafna mill-online, gazzetti online għandhom ovvjament links għal dat dibattitu li dak il-ħin kienet jixxandar live. Il-mexxejja tal-partit iż-żgħar kienu interessanti, punġenti, ovvjament dawk li bħal Kassola u Sadna Gaċri enfasizzaw l-importanza tal-ambjent u li l-partiti ewlenin ma kellhomx kredenzjali ambjentali. Ovvjament l-istudenti fil-konfront tagħhom xaxpulhom ma tantx kienu negattivi fil-konfront tagħhom, baqa' l-fatt li kien hemm diviżjoni ċara bej dawk li kienu favur il-Labour u dawk li kienu favur il-PN. Il-lejla naraw il-manifest jew nistennew il-programm elettorali tal-Partit Soċjalista. Kunsill Ġenerali, il-pjata, ftit il-vot minnaw, u hemmhekk se jiġi preżentat il-programm elettorali. Irdu niftakru li il-ġimgħa kien hemm il-preżentazzjoni tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Issa lejla se jkollna il-programm elettorali tal-Partit Soċjalista. U fil-kalkara masseli tal-Partit Laburista fejn se nerġgħu naraw ovvjament dikjarazzjonijiet politiċi, kummenti interessanti u naħseb il-preżentazzjoni wkoll ta' xi uċuħ ġodda li ħerġin għall-politika. Nħallikom fil-idej, ovvjament, li jilkom taraw isal daw l-aħħar 3 ġimgħat Paula u Glenn biex inkomplu diskussjoni dwar dak li tiġri fil-kampanja elettorali. Grazzi ħafna li l-Xavier, intant Xavier semma id-dibattitu ewlieni li kien hemm illum propju fl-Università ta' Malta u l-ewwel parti tal-programm tagħna hi dedikata għal diskussjoni dwar dan. Sabiex niddiskutu dak li ġara għandi fisem il-Partit Nazzjonalista il-Bernice Bonello, kandidata fuq it-tieni u fuq ir-raba distret, nisellimlek, u għandi l-Thomas Pajada, membru parlamentari Ewropew. Ovvjament m'għandekx distretti għax inti dil-kampanja u mhux hekk. Distret 14 għalina. Tara daqsxejn iktar relax, ovvjament, tal-MPs l-oħrajn rawk relax tu inti kont imħabbat. Imma xorta nifhem li tkun għodin tosservaw dak li jkun qed jiġri waqt il-kampanja elettorali nsellimlek ukoll. Qabel nibdew id-dibattitu xtaqt illi għandna silta ta' kull mexxej mill-ftuħ tad-diskorsi tagħhom waqt id-dibattitu tal-Università u nibda billi insegwu silta mill-ewwel kumment ta' Robert Abela fid-dibattitu tal-Università nsegwu. U għalhekk il-manifest int Malta huwa propju kollu kemm hu imdawwar mal-aspirazzjoni ta' kull wieħed u waħda minnkom, mal-ħolma ta' kull wieħed u waħda minnkom. Mhux manifest illi iwiegħed kollox lil kulħadd, imma huwa manifest illi ipoġġi fuq qudiemnet il-well-being tagħkom. Il-benessri. Nota l-ħin nibda nikkonkludu. Illi jiffoka fuq it-titjib tal-kwalità tal-ħajja, fuq oqsma importanti bħas-saħħa mentali, fuq il-flessibilità, fuq il-post tax-xogħol, fuq bilanċ aktar robust bejn il-ħin tax-xogħol u l-ħin tal-familja, partikolarment fil-mumenti meta jkollok tarbija ġdida li waslet fid-dinja, fuq pagi aktar b'saħħithom, opportunitajiet tax-xogħol li jkunu aktar b'saħħithom, kickstart li żgħażagħ tagħna meta jidħlu fid-dinja tax-xogħol, support bla preċedent meta żgħażagħ tagħna jidħlu fis-suq tal-proprjetà għall-ewwel darba u għalhekk illi il-manifest huwa kollu kemm huwa imdawwar madwar il-ħolma tagħkom. Dik il-ħolma. Grazzi ħafna, Dr. Abela. Il-Gvern irid jagħmel għall-proġett tiegħu ħalli verament immaterjalizza ruħu. Thomas, ħanibda bik. Il-Partit Laburista jgħat insisti illi il-manifest int Malta huwa il-manifest li għandhom jivvotaw għalih iż-żgħażagħ. Għaliex? Grazzi Paula, grazzi Glenn. Hawnhekk qegħdin naraw manifest illi ġie ppreżentat mill-Partit Laburista illi qed inhi diviżjoni fit-tul tal-ewwel passi lejn Malta dejjem aħjar, lejn x'Malta nixtiequ għall-futur tagħna. Hawnhekk bnejna ekonomija b'saħħitha tul dawn l-aħħar 13 sena u hawnhekk nistgħu nħarsu l quddiem issa għalfejn għaliex ekonomija li hija b'saħħitha, ekonomija li qiegħda trendy, ekonomija li minkejja dokkilu li qed jiġri madwarna fl-Ewropa u lilin nistgħu nibqgħu mixjin il quddiem u nistgħu nħarsu lejn il-kapitlu li jmiss, il-livell li jmiss li Malta tagħna għandha tilħaq, jixraqilha tilħaq. U għalfejn hija il-manifest
taż-żgħażagħ għaliex huwa manifest li qed iħares lejn viżjoni fit-towl lejn x'Malta jixtiequ iż-żgħażagħ tagħna li jgħixu fiha. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan il-manifest li nedejna huwa manifest li qed jisma' direttament mingħand in-nies ibbażat fuq l-istejjer tan-nies. Gvern li sama, partit li huwa qrib il-ħaddiema, partit li ħares il-ġustizzja soċjali. Allura, il-post kien naturali. Jekk inti għandek ekonomija b'saħħitha, mela issa wasal il-mument li nħarsu minn pajjiż li jaħdem tajjeb għal pajjiż li jaħdem tajjeb għal kulħadd, minn pajjiż li jikber għal pajjiż illi fih wieħed jgħix aħjar. U dok huwa l-manifest li għandna qudiemna, manifest li huwa bbażat fuq well-being index li ħares lejn l-istrati differenti tal-kwalità tal-ħajja u illi kull proposta illi għandna awġew qiegħda torbot ma titjejb fil-kwalità tal-ħajja. Thomas, ħammur mill-ewwel frasi lajn. Inti semmejt iż-żgħażagħ u l-ekonomija. Il-PN jakkuża lill-Labor l-ekonomija li ħoloq il-Labor fil-gvern qed wassal biex hemm żgħażagħ laqqas jaffordjaw jixtru proprjetà. Mejt il-verità. Inti meta inti għandek ekonomija li qiegħda tissaħħaħ, meta inti għandek ħajja li qed tiġiblek is-suċċess, meta inti qed iġġejb ix-xogħol u għandek ix-xogħol, imma fl-istess ħin għandek diffikultà ta' kuntentezza, għandek diffikultà biex tlaħħaq mal-ħajja, mela hemmhekk iridu nħarsu x'ifisser il-progress u dan huwa l-pass li jmiss, dan huwa l-post li aħna naraw li l-ekonomija b'saħħitha tkompli tissarraf f'aktar titjejb fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. U fost il-miżuri li għandna diversi miżuri differenti, nista' nidħol f'kull miżura, però naħseb smajna biżżejjed fuq il-miżuri. Llum nixtieq li nitkellem fuq il-viżjoni. Kif kull miżura jekk qed titkellem fuq iż-żgħażagħ, kif nistgħu ngħinu liż-żgħażagħ jiksbu l-ewwel loan tagħhom 25% self mingħajr. Mela, hemmhekk qegħdin naħarsu lejn il-proposti kollha flimkien jingħaqdu sabiex niffaċilitaw il-ħajja, sabiex nagħtu u nruddu aktar ħin lura liż-żgħażagħ lill-familji u lill-ħaddiema. Din inħarsu fuq kif nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja fuq l-aspetti differenti tal-progress tal-ħajja illi fuqhom qegħdin inħissu id-diffikultajiet. Għaliex Glenn? Intom bħal PN temnu li s-suq għandu jsuq. Dal-klim, kif ħajsara f'azzjonijiet konkreti? Glenn, hawnhekk irridu nħarsu lejn ix-xewqat tan-nies. Ix-xewqat tan-nies dejjem kienu li jaraw ekonomija li b'saħħitha, ekonomija li kienet stabbli. Hemmhekk dok il-ħaqneħ. Issa jmiss li nixxiftjaw lill-affarijiet illi qegħdin iweġġew in-nies, il-ħejn, ir-realtajiet ta' kuljum, l-sfidi moderni li jeżistu u hemmhekk fejn ħarsu lejn aspetti differenti li jiffaċilitaw il-ħejn tan-nies, jekk qegħdin nitkellmu fuq il-flexi time, jekk qed nitkellmu fuq għajnuniet sabiex il-kumpaniji jassistu lill-ħaddiema biex ikunu jistgħu jaqsmu l-ħin tax-xogħol aħjar ħalli jkunu jistgħu igawdu l-ħin mal-familja. L-għajnuniet biex jitkabru l-familji tagħna. Id-differenzi sabiex naraw kif ħanejnu liż-żgħażagħ tagħna fid-diffikultajiet li jeżistu tas-saħħa mentali fejn hemmhekk nassistu għal mental health check-ups. Dawn huma affarijiet. Semmejt affarijiet differenti bi skop għax kollha jagħmlu parti minn ritrott aspetti differenti tal-ħajja tagħna li flimkien x'in jinaqdu flimkien qed naraw li nħarsu lejn titjejb tal-kwalità tal-ħajja 25%. Bernice, ħandur fuqek, ovvjament, il-narrativa tal-Partit Nazzjonalista hija bil-maqlub li dan mhuwiex il-manifest li jridu iż-żgħażagħ. Jina nixtieq nibda minn punt l ħaġa grazzi Paula u Glenn u ovvjament Thomas. Jina fil-waqt li qed nieħu gost l-ewwel darba li qegħdin niddibatti nista' ngħidlu xorta kollega Thomas, però xi ħaġa li tinkwetani hija li fil-waqt li Labor għandu dawn il-kandidati kollha u jiftaħar tant li għandu tant kandidati żgħażagħ, tinkwetani naqa' li ma ġiex kandidat bħali żagħżugħ illum biex nitkellmu fuq iż-żgħażagħ. Imma jiena sfortunatament għalkemm daw l-4 snin kont dejjem nixxedewja iż-żgħażagħ, però qatt ma kelli l-opportunità li niddibatti mal-persuna li dejjem għamlet il-policy fuq iż-żgħażagħ. U lillum ukoll għandi persuna li ovvjament mhux għall-elezzjoni ġenerali u meta għandhom tant jgħidu li hemm tant kandidati żgħażagħ, tinkwetani naqa' għaliex fl-aħħar mill-aħħar din l-elezzjoni in-nies li ħajmorru għall-Parlament, il-partit li ħajitla, ovvjament ħajkun il-partit id-deputati li ħajitlaw li ħajamlu l-policy, mhux biss fuq iż-żgħażagħ imma wkoll fuq is-setturi kollha. Allura huwa tajjeb li jkun hawn ukoll nies li qegħdin jikkontestaw l-elezzjoni ġenerali, imma fl-istess ħin xorta nħoggod jiġifieri kemm il-darba ntqajt ma' Thomas jiġifieri naf kemm huwa bniedem li wkoll jitkellem fuq iż-żgħażagħ. Il-Partit Nazzjonalista għaż-żgħażagħ naħseb din mhux xi ħaġa ta' issa, aħna
qed naħarsu lej iż-żgħażagħ minn aspetta futur. Ġifieri waħda mill-proposti hija il-Youth Pension Kickstart għalfejn din mhux xi ħaġa tissat ninsemmu l-pensjoni u żgħażagħ, jiġifieri fadlilhom triq twila malfejn għaliex aħna rridu li żgħażagħ tagħna jaraw verament il-futur tagħhom għaw Malta. Ġifieri bħala partit, anke bħala partit nazzjonalista fil-gvern, dejjem kien iċċentralizzat biex jara li żgħażagħ jieħdu u jkollhom dak li verament ikollhom. Bħal pereżempju meta nfetħet Aġenzija Żgħażagħ, meta nfetħet il-KNZ huma kollha steps li ovvjament illum il-ġurnata jiena nħu gost nara kemm kibret Aġenzija Żgħażagħ pereżempju, imma kien kollu frott ta' dak iż-żmien tal-Partit Nazzjonalista li fetaħ dik l-Aġenzija. Nitkellem biss fuq Aġenzija Żgħażagħ ovvjament hija l-Aġenzija li ovvjament tirrelata ma' żgħażagħ. Imma bħala partit in ġenerali il-proposti li qegħdin nagħmlu qed ikunu kollha mhux biss salissa, mhux biss ovvjament iż-żgħażagħ mihomx settur, iż-żgħażagħ huma nies żgħażagħ li jolqothom kollox, jekk qed nitkellmu fuq l-edukazzjoni, jekk qed nitkellmu fuq ix-xogħol, jekk qed nitkellmu fuq il-proprjetà, kif semmejt ukoll ġar proprjetà. Firri iż-żgħażagħ jolqothom kollox u ma nistgħux narawhom biss bħala settur, u għalhekk naħseb il-manifest tal-Partit Nazzjonalista jolqot iż-żgħażagħ b'mod dirett għaliex kull settur li qed nitkellmu fuqha qegħdin naraw li hemm il-proposti li ħajolqtu iż-żgħażagħ b'mod dirett. U għalhekk naħseb li l-manifest tal-Partit Nazzjonalista huwa wkoll il-futur u dak li verament għandhom bżonn iż-żgħażagħ. Mela, Bernice, bħalissa iż-żgħażagħ Maltin huma fost l-iktar li qegħdin fis-suq tax-xogħol fl-Unjoni Ewropea. PN fil-gvern. X'għamel differenti? Le, aħna ġifieri dak li hemm ma tistax l-affarijiet li hemm tajbin ma tistax tgħidilhom saħażin. Ġifieri jiena naħseb kull darba li kont kellimt fil-Parlament dejjem nara li nibda mill-inqas b'żewġ proposti li tkun semmiet mill-gvern biex ovvjament għax hemm affarijiet tajbin, imma meta semmejt ix-xogħol huwa biżejjed iż-żgħażagħ fejn jidħol ix-xogħol mhux inbilli għandhom xogħol. Iż-żgħażagħ għandhom xogħol ta' kwalità f'industri ekonomiċi ġodda, mhux ġifieri rajna setturi li kibru, rajna l-gaming pereżempju li kienet investiment tal-Partit Nazzjonalista kompla jkabbar fuq il-Partit Laburista li hija xi ħaġa sabiħa. Imma fil-verità x'investiment kien hemm biex naraw li żgħażagħ tagħna pereżempju meta joħorġu mill-università, mill-Lemkast, raw anke ċertu korsijiet differenti biex jidħlu f'setturi differenti u ma bqajniex bl-istess setturi li ħalqu l-Partit Nazzjonalista li kienu l-avjazzjoni, il-gaming, il-farmaceutika u setturi oħrajn. Ġifieri mhux biss li jkollok xogħol, nara ħajjina jiena għadni wkoll student tal-università, ġifieri mhux biss li jkollok ix-xogħol, imma li jkollok ix-xogħol li inti ħatara l-futur fih, li inti hemm biżejjed investiment fih, li inti tgħid jiena dan huwa pajjiżi għandi xogħol tajjeb, għandi xogħol li nħobb u għandi xogħol li ħankompli nikber fih u ovvjament irrid nibqa' ġa pajjiżi u nagħmel il-familja tiegħi u l-roots tiegħi hawnhekk. Ġifieri bħalissa din hija problema skontok li żgħażagħ mhumiex jaraw hemm xogħlijiet adekwati. Meta nitkellem magħhom, ġifieri naħseb naf li jaf il-kollega jgħid li hija retorika, ma jiena nitkellem ma' żgħażagħ li jgħiduli jiena nlesti l-edukazzjoni tiegħi għax l-edukazzjoni Malta hija b'xejn u hija xi ħaġa tajba, imma l-ewwel opportunità li jkolli barra mmur għaliex aħna għandna l-bibien tal-Ewropa miftuħin għandna iktar opportunitajiet u jekk insib opportunità barra, nippreferi nieħu dik għalfejn. Għaliex jaf ħajkolli paga aħjar, il-proprjetà jaf tkun irħas u ovvjament issa ikun iċ-ċans li nkun nista' nibni il-futur tiegħi ġo pajjiż ieħor. Fil-verità jiena meta nitkellem ma' żgħażagħ l-università ġifieri llum il-ġurnata qiegħda fil-kors tal-liġi. Għandi żgħażagħ fil-kors tal-liġi li jgħiduli hekk u ngħidulhom imma l-kors tal-liġi titterġa' tagħmel pereżempju il-warrant biex tagħmlu ma jgħiduli ma jimpurtax jekk ikolli l-opportunità nagħmilha. Jiġifieri għalfejn? Għaliex mhux qed jaraw il-Malta il-Għawdex bħala il-post fejn jistgħu verament jagħmlu ir-roots tagħhom hawnhekk u meta ngħid ir-roots tagħhom għax inti orrajt ikollok il-familja tiegħek, imma mbagħad meta tikber issib ix-xogħol tiegħek tagħmel il-familja tiegħek dawk huma ir-roots tiegħek li inti mbagħad tgħid I am settled, I am here u Isma' Bernice, il-PN għandu narrattiva illi fil-pajjiż hawn brain drain u li ħafna żgħażagħ qed jitilqu mill-pajjiż għax ma jridux joqogħdu jaħdmu hawn. Il-fact check ta' Times di merjeta, Imma kif qed tgħid, jiġifieri jiena naħseb li mhux il-One, il-Times of Malta. Għalidek,
jiena naħseb li żgħażagħ iridu jibqgħu hawn Malta. U nemmen Le, iridu jibqgħu hawn Malta, imma jekk tiġihom opportunità għax mhux qed jaraw opportunitajiet hawn Malta, hemmhekk jażlu jitilqu. Ma kif tispjega allura illi għal kull żagħżugħ għaw żewġ jekk mhux tliet postijiet ta' xogħol? Ma naħsibx il-kwistjoni hija jekk hawn xogħol jew le, naħseb il-kwistjoni hija l-kwalità tax-xogħol li hawn. U naħseb li dik hija jiena mhux qed ngħidlek li m'hawn xogħol, imma l-kwalità tax-xogħol. Hawn xogħol ta' kwalità li meta naraw f'żgħażagħ pereżempju, ħanitkellem fl-IT pereżempju jew fl-AI, żgħażagħ li marru fil-korsi jagħmlu l-korsijiet pereżempju, għaw xogħol ta' kwalità hawnhekk f'Malta daqskemm pereżempju hemm barra u naħseb dik hija xi ħaġa mhux biss li jsibu xogħol. Għax-xogħol ħassib imma ħajsibu xogħol ta' kwalità li verament ħajjibqgħu hawn Malta għax tant kemm għandhom ix-xogħol għal qalbhom u ovvjament għandhom il-pajjiż għal qalbhom li jibqgħu hawnhekk. Tagħmel sandur fuqek għax inti taħdem u tgħix barra sewwa, ġifieri sobli għandek ħbieb barranin daqs issa kemm għandek ħbieb Maltin u Għawċin. Kif jikkompara l-żagħżugħ barrani li jgħix barra minn Malta li jibda l-karriera barra minn Malta u l-opportunitajiet li għandu ma' lura f'pajjiżna? Nitilqu mill-fatt tal-komparattiv li qed nitkellmu fuq il-komparattiv. Aħna hawnhekk qegħdin f'pajjiż fejn għandna kważi full employment, għandna pajjiż fejn ix-xogħlijiet li jeżistu iwa rridu nvarjaw ix-xogħlijiet u naraw li jkollna aktar xogħlijiet ta' kwalità. U għammek fejn inkomplu naħdmu sabiex ngħinu lill-kumpaniji tagħna sabiex jikbru, kumpaniji Maltejn sabiex jistgħu jiddiversifikaw ix-xogħlijiet u jkun hawn aktar investiment barroni sabiex jinħolqu aktar investimenti ta' kwalità li jġibu xogħlijiet ta' kwalità għal Għawċin u għal Maltejn. Imma jekk inti tikkompora bejn pereżempju Brussels u hawnhekk, jiena għandi sħabi li għandhom 30 sena u għadhom bl-internships. Mentri hawnhekk studenti li jiggrodwa jista' jsib xogħol immedjatament jekk inti ħan ikkumparaw entry level job. Imma mhux entry Ġifieri level. nibdew minn entry level job. Ġifieri jekk inti tikkumpora direttament hemmhekk, diġà għandek esperjenzi li huma differenti ħafna. Il-ħsieb li għandna hawnhekk fil-manifest qed iħares lejn it-traġitt tal-ħajja. Mhux se mmorlok mit-twelejt, ħammorlok minn meta inti tiggrodwa. L-ewwel internship tiegħek ħafna kursijiet ikellim l-internships. Sawa li tittamilhom obbligatorji. Jew l-ewwel xogħlijiet li inti ssejb ikunu internships. Hemmhekk ħanaraw illi jidħlu il-paid internships. Xi ħaġa li wkoll qed naħdmu fija bħala soċjalisti u demokratiċi fil-Parlament Ewropew. Nimxu lil hinn din inħarsu li inti fl-ewwel 3 snin tiegħek tax-xogħol jekk intix ħaddiem jew self-employed, aħna neżentawk mill-taxxa fl-ewwel 30,000 euro illi inti taqla fis-salurju. Jew inkella inti meta qed tixtri l-ewwel dor tiegħek 25% tal-loan tieħu self mingħand il-gvern illi huwa bla interess. Dawn huma elementi differenti, però li huma parti minn kuntest ewlieni. Ma nixtieqx nora sitwazzjoni illi l-politika taqaf politika ta' irkanti li noqogħdu nqablu n-numri, imma għalhekk qed nixtieq illi nitkellem daqsxejn aktar. Jekk tippermettili Glenn, dak huwa realtà ta' perċezzjoni, imma jiena nemmen perċezzjoni fis-sens li inti għandek sitwazzjoni fejn għandek manifest. Hawnhekk għandna manifest, qed nippreżentaw manifest aħna, illi qed iħares l-enviżjoni fit-towl mit-twelejt sa meta inti tkun anzjon. Mela hemmhekk hija viżjoni, kemm nagħlaqdu l-punt, viżjoni ta' fejn irridu naslu. Mela jekk aħna noqogħdu niddissektjaw ħaġa u noqogħdu nqabblu l-komparattivi, hemmhekk ma naħsibx illi n-nies qegħdin jaslu għal realtajiet ta' fejn irridu naslu. Il-viżjoni. Il-viżjoni x'viżjoni jirridu. Il-viżjoni fimnija. Il-mistoqsija l-argument ta' Bernice huwa forsi entry level job barra minn Malta ħassibu aħjar minn li barra. Imma malli żagħżugħ qed jikber u tikompli jikber fil-karriera tiegħu. Barra minn Malta, hemm opportunitajiet aħjar li inti tisseti tirrutja familja barra minn Malta, milli Malta għaliex dak huwa l-argument tal-Partit Nazzjonalista u xi. Naħseb illi hawnhekk irridu nħarsu wkoll l-opportunitajiet li qed inġibu ġewwa Malta. Aħna biex aħna nivvarjaw il-kwalitajiet u high quality jobs, għarret għax l-argument fuq high quality jobs, irridu nħarsu lejn x'qed nattrattaw ġewwa pajjiżna bħala investimenti. U rajna fuq 13 sena li għaddiet li attrattajna xogħlijiet differenti, ngħidlek wasalna, jien dejjem ngħidlek li rridu nkomplu nħarsu l-qudiem
U għalhekk fejn irridu nagħmlu aktar investimenti fit-teknoloġija, aktar investimenti f'setturi li huma innovattivi sabiex dejjem nikkreaw xogħlijiet li huma differenti x'fl-aħħar mill-aħħar. Aħna rridu naraw Malta fejn inti l-aspirazzjonijiet tiegħek jekk inti trid issib xogħol partikolari ġewwa settur partikolari, jew jekk inti trid tiftaħ il-business tiegħek stess, l-startup tiegħek stess, tiftaħ kumpanija rosok, inti kellek l-opportunitajiet differenti, il-miżuri differenti, l-għodot neċessorji biex inti tista' tagħmel don killu. Però ma naqafx hemm. Inti trid taħdem xogħol u ma tkunx ma jkellekx l-opportunitajiet biex inti tiftaħ tikkabbar il-familja tiegħek, qegħdin naħarsu hemmhekk ukoll għaliex il-ħajja mhix ix-xogħol biss. Allura rridu nħarsu lil hinn u għalhekk dejjem ngħid din hija parti minn viżjoni, għax il-ħajja mhijiex ix-xogħol biss, ix-xogħol huwa importanti, id-dħol huwa importanti. Issa kif ħanejnuk sabiex inti tgħix ħajtek. U dan huwa l-post, il-pass ta' revoluzzjoni li rridu nħarsu leħ. Aħna fejn irridu mmorru bħala poplu, aħna rridu ħajja li tikkumplementa killix, mhux inti qiegħed tgħix biex taħdem, imma inti qiegħed taħdem biex tgħix. Jekk aħna nitkellmu biss fuq ix-xogħlijiet, maħniex qegħdin naħarsu l-impjat tal-ħajja tagħna. Il-kuntentezza tal-ħajja hija li inti kellek xogħol poga li hija tajba ħafna biex inti tgħix il-familja tiegħek imma ukoll il-ħin biex inti trabbi l-familja, tkabbar, tgħix u tgawdi l-ħajja tiegħek ġewwa Malta. U dak huwa l-post li jmiss. Ħanaraw silta minn kummenti minn diversi temi li tkellem dwarhom Alex Borg fid-dibattitu llum fil-Università mal-diversi mexxej oħrajn ta' partiti. Naraw flimkien. Dan id-dibattitu ovvjament suppost kieku sar sen oħra. Però jiena dak qed narah vantaġġ. Jiena m'iniex qed niddejja illi ġiet sena qabel taf għaliex. Għaliex jiena xi niltqajt ma' żgħażagħ xi tkellimt magħhom dal-aħħar xhur, jiena smajt l-għajta tagħhom. Smajt u ħassejt u għext magħhom propju dal-affarijiet u għalhekk jien nieħu gost li ġiet sena qabel għaliex propju f'Ottubru li ġej ikonna l-opportunità jekk il-poplu tina l-fiduċja li nkunu fil-gvern inżidu l-istipendji b'25% għaż-żgħażagħ kollha. Ikonna l-opportunità illi l-żgħażagħ kollha inżidulhom il-boros ta' stjudji għalihom. Ikonna l-opportunità illi nżidu l-istipendji ta' kull min jażel suġġetti fuq is-saħħa għal paga minima nazzjonali għal €1,000 fix-xahar. Ikonna l-opportunità illi nżidu u nsaħħu l-iskemi tal-affordabilità ta' djar li ser jagħtu liż-żgħażagħ l-opportunità illi jsiru sidien ta' djarhom. Dan minn Ottubru li ġej sabiex ma jibqgħux jistennew, sabiex jibqgħu igawdu. Mela, Bernie, semmek smajna li Alex Borg dwar diversi skemi li qal ħajġu implementati jekk jingħata l-fiduċja minn Ottubru li ġej. Daw kemm jiswew? Mela, ġifiri semma ħafna miżuri, imma per eżempju, jekk inħarsu lej tal-żieda fl-istipendju, ġifiri 25% increase għall-istipendju, ġifiri qed naraw li yearly net cost ħajġi jiswa 11.8 million. Ġifiri mhux biex ma nsemmux il-costing, ġifiri nistantik il-costing sa' kull proposta. Tinsaqsita fal-fej, għax għandi dubju dwar kemm il-Labor jew l-PN huwa lest illi jagħmel dal-miżuri kollha mingħajr ma jkollu l-prudenza fiskali. Ma naħseb ħan nitkellem minn aspett tal-Partit Nazzjonalista. Jiġifieri meta aħna bdejna nagħmlu il-proposti, fil-fatt aħna għalhekk bdejna noħorġu l-proposti setturi, fil-fatt għalhekk domna wkoll biex ħriġna wkoll ċertu proposti. Jiġifieri sal-ġimgħa li għadda tal-ġimgħa l-oħra ħriġna setta proposti oħra relatati. Biex tikkupjaw il-Labor għalkom. Għal-lejla, ħriġna ħafna iktar proposti li Labor maħarġ bihom. Imma ħriġna ammont ta' proposti relatati ma' żgħażagħ per eżempju, li kif ġat, iż-żgħażagħ tħanna ma' ħafna settur, ġifri tkellimna per eżempju dawk li jkunu ġenituri waqt li jkunu għadin jistudjaw. Dik waħda mill-proposti vera kien hemm min qal imma di forsi ħataffettwa daqshekk, imma ħataffettwa. Jiena meta tkellimt fuq dik il-proposta għax ġew żewġ minn nies ikellmuni fuqha, kemm għandek studenti li mħabba li jinsertaw ikunu ħajsiru ġenituri meta jkunu għadhom fl-ewwel kors tagħhom ikollhom jifqu għaliex minn aspett finanzjarji ma jkunux jistgħu ileħqu mal-istudju kif ukoll li jkollhom imorru jagħmlu x-xogħol biex ovvjament ikollhom iktar mod kif jissapportjaw it-tarbija tagħhom. Dik waħda mill-proposti u għalhekk proponejna wkoll li għall-inqas ġenituri li jkollhom li jkunu f'dik is-sitwazzjoni jingħataw il-minimum wage għaliex
mhux sewwa li studenti żgħażagħ li jkunu ħajsiru ġenituri ikollhom jażlu bej jekk ikunux ġenituri jew ikomplux l-istudju tagħhom. U dit applika wkoll anke għal min forsi kien ġa student kellu jieqaf mill-kors u issa forsi jerġa' jkompli il-kors tiegħu. Imma għandna sarħan il-moħħ li dal-miżuri kollha jitlu minn Ottubru l-ġej u jalla l-ġid. Nerġa' ngħidlek. Ħanżommu mal-miri fiskali tagħna bħala pajjiż. Ija, naħseb aħna bħala partit żgur li ħanoqogħdu attenti. Mhux miljuni, biljuni daw jiswew. Ekku, imma jekk naħseb tagħmel kollox, ġifieri mhux biss bil-proposti, meta inti tagħmel kollox biħsieb u b'kalkolu, żgur aħna bħala partit meta minnihom kien hemm iktar proposti li xtaqna noħorġu, jiena l-ewwel waħda kien hemm iktar proposti li xtaqt nagħmel relatat ma' żgħażagħ, imma ovvjament tiżżomm kollox f'moħħok. U meta minn imma meta laqna issa ġifieri llum iktar ftit ħin ieħor naħseb epik li u naħseb is-seba bħalissa, ħajjoħroġ uffiċjalment il-manifest. Dak magħluq u lest, kien hemm iktar proposti li xtaqna noħorġu, naħseb kulħadd xtaq li joħroġ iktar relatati mas-suġġetti tiegħu, imma żammejna f'moħħna dak li qed tgħid inti li filwaqt li jridu naraw li kulħadd ikun milqut, għax dak huwa importanti li kulħadd ikun milqut b'xi ħaġa, imma fl-istess ħin ridna nagħmlu wkoll li nżommu il-bilanċ bejn dak li nistgħu nagħmlu u dak li ħanwedu. U naħseb li bħala partit dak ħajirnexxinna nagħmluh bil-proposti li ħanoħorġu. Din hija l-ewwel elezzjoni ġenerali li fiha ħajvvutaw iż-żgħażagħ ta' 16-il sena. Żgħażagħ ta' 16 u forsi ftit ikbar. Fil-verità, fuq x'temnu illi ħajvvutaw. X'inhu huma dawk il-miżuri ġifieri ta' 16 forsi għadha il-familja, għadha ftit il-xogħol, għadu daqsxejn il-bot. Fuq x'temnu illi ħajvvutaw jew il-prinċipji fundamentali tal-pajjiż, id-direzzjoni tal-pajjiż, il-viżjoni tgħid inti Thomas. Xorta li hija rilevanti minkejja l-età daqshekk tenera. Ma naħsibx li hija relevanti għalihom, ovvjament meta jkollok 16-il sena u jew 17-il sena meta tkun tivvota l-ewwel darba, ovvjament ma jkollhomx istess priorità anke żgħażagħ ta' 25 pereżempju. Imma naħseb ovvjament jekk tgħid li jien xi ħadd ta' 16-il sena x'interessah l-iktar hija l-edukazzjoni forsi llum il-ġurnata l-edukazzjoni u ovvjament x'ħajjagħmel minn aspett edukazzjoni biex ikollu xogħol ta' kwalità. Ġejna naqamorna lura s-suġġetti. Malek dik għamiltilek b'mod ġenerali għedlek l-edukazzjoni jiena. Mhux politiku mhux indur mal-lewża, rajt? Naħseb li hawnhekk irridu naraw ħafna drabi forsi nħarsu deqxen l-isfil lejn minn għandu 16 sena għax nemmen li hawn minn għandu 16 sena u veru qiegħed jieħu din l-elezzjoni bis-serjetà. Ġifieri għandek mix ta' kellix bħalma għandek dejjem f'kull strata tal-etajiet differenti. Naħseb li hawnhekk huwa fejn aħna bħala politiċi u aħna qegħdin jienu Bernice naħseb qed nirrappreżentaw ġenerazzjoni ġdida ta' politiċi. Rridu nkunu aħna wkiel li nwasslu politika li hija moderna, politika li hija differenti, politika li tkellem fuq l-istejjer tan-nies ta' kull strata differenti ta' etajiet. Naħseb irridu nkunu aħna li nagħtu toma li dawn iż-żgħażagħ ta' 16 sena ta' fejn irridu mmorru f'dan il-pajjiż. Biex xi ħaġa ma Thomas naħseb xi ħadd ta' 16 sena, 17 sena li ħajvvota l-ewwel darba jiena dalgħodu kont f'home visit u ntqajt ma' u qalt li kemm hija eċitata t-tifla għandha 16 ħativvota l-ewwel darba. Naħseb iktar hemm żgħażagħ li huma eċitati u probabbli ħajvvutaw ta' 16 sena milli pereżempju xi ħadd li forsi għandu 30 jew għandu 35, ġifieri naħseb żgħażagħ ta' 16 sena li huma first time voters u miktar engaged b'dak li qed jiġri naħseb għax għandhom dak l-eċitament li ħajamlu xi ħaġa l-ewwel darba u naħseb għalhekk sabiħa li l-politika wkoll inżommuha biex iż-żgħażagħ jaraw ħanuża kelma ġdid ġol politika. Però isma' hemm perċezzjoni naħseb mhijiex perċezzjoni għall-aħħar jien li iż-żgħażagħ tissemmu intom x'interessani x'qed jgħid il-PN u x'qed jgħid il-Labor u x'qed jgħidu partiti oħrajn. Jiena ngħix minn issa għal issa mbagħad xi jiġri fil-futur Alla m'għamlu. Times kwota u żgħażagħ anke jgħidu li they're voting for the better of two evils, The lesser of two evils, the lesser of two evils. Semma llum waqt id-dibattitu wkoll. Ħassola qabżitlu, U naħseb għalhekk nemmen li aħna għandna dmejr bħala politiċi illi nwaslu politika illi hija aktar rejoli, politika li twassal mhux biss statements imma politika li twassal ir-realtà tan-nies. Forsi jien m'iniex kandidat għal din l-elezzjoni, però jien persuna li dawn l-aħħar sentejn rajt illi nżomm il-kontatt man-nies tru anke pereżempju il-proġetti The Economy of Wellbeing fejn stajt nisma' direttament mingħand in-nies ir-realtajiet differenti minn hemmhekk ħadimt sabiex
nindirizza dawn ir-realtajiet differenti anke fuq livell Ewropew. U infatti il-kuntest ta' dan l-istudju kien eżattament u kien dak li qegħdin naraw ġo dan il-manifest fejn ikelli ngħid xtaqt nora l-PN b'manifest hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq manifest, nawgurulkom li ħadd tippreżentaw il-manifest dal-waqt. Però huwa dok li jixtiequ, huwa dok li jridu jivvotaw in-nies nhar is-sibt li ġej l-early voting fil-jiem li ġejjin fuq dawn l-affarijiet. U dik hija l-viżjoni li rridu naraw u naħseb il-messaġġ tiegħi lill-ġenerazzjoni l-ġdida dawk li jivvotaw l-ewwel darba, iż-żgħażagħ kollha, naħseb illej essenzjalment nemmen illej dejn hija l-elezzjoni tagħhom. Din hija elezzjoni ta' kif ħaniddeterminaw il-futur ta' pajjiżna, il-fejn irridu mmorru, lil mejn nafdaw u lil mejn għandu l-kredibilità illi jagħmel dak illu li qed iwiegħed u nemmen il-poplu jof benċert illi Partit Laburista wara dawn it-23 sena li ppreżenta manifesti elettorali li huma kosted u nofu kemm qegħdin naraw u qed għandna mira minnhom illi id-deficit ħannaqsuh għal 40% anke minkejja il-kbejr manifest u differenzi differenti li għandna proposti, hemmhekk aħna rridu nħarsu illi nimxu lejn x'kredibilità qegħdin inwasslu, lejn liema viżjoni qegħdin naħarsu u x'Malta rridu għall-futur. Kumment konklusiv Bernice. Jiena naħseb bħala Partit Nazzjonalista jekk ovvjament in-nies iż-żgħażagħ ħituna l-appoġġ is-support tagħhom bħalma ġa semmejt qabel bħalma minna fi gvern preċedenti, iż-żgħażagħ dejjem ovvjament ħajkunu fuq quddiem biex naraw li verament għandhom dak kollu li għandhom bżonn hawnhekk ġewwa pajjiżhom. Grazzi ħafna Bernice, grazzi ħafna Thomas, intant ħani naqdu f'kollegament dirett mal-kollega tagħna Trisha Falzon li tissegwi l-attività tal-Partit Laburista illejla mill-Kalkara. Nsellmulek Trisha. Nselmilkom Paula, Glenn u l-mistiedna u l-kull min qed isegwi l-programm ninsab il-Kalkara fejn propju ftit tal-minuti ilu għadu kemm wasal il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Nabella li sejħu sem fl-attività politika tal-lum propju hawnhekk fil-Kalkara e kif illum tħanna fir-raba' ġimgħa ta' din il-kampanja elettorali. L-attività politika tal-lum se tuħu il-forma ta' intervista li il-Prim Ministru se jkun qed jiġi intervistat minn Edward Tortell u mistenni ovvjament jitkellem dwar diversi temi u miżuri bħala parti minn din il-kampanja elettorali. Naturalment, kif tistgħu forsi anki taraw l-attività għadha ma bdietx warajja, allura nkunu qegħdin naġġornaw anke fil-buletin tal-lejla u bħal dejjem fuq is-sit tagħna tvmnews.mt ġala darba tibda l-attività u anki tiġi fit-tmiema aktar tard il-lejla. Dak kollox għalissa minn hawnhekk fil-Kalkara ngħaddi l-linja lura lilkom fl-istudju. Grazzi hemmhekk il-Trisha, issa mill-Kalkara ħammorru id-Dar Ċentrali, passejn il-bot hawnhekk minn Gwarda Manġa fejn hemm Defni Kassar. Defni nsellimlek. U tislima lilkom din id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-21 jum tal-kampanja, illum qiegħed jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u il-lejla mistenni jitressaq formalment ukoll il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-approvazzjoni formali tal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Kunsill bit-tema Nifs ġdid li mistenni jkun indirizzat ukoll minn qatt ta' kelliema u mbagħad jingħalaq formalment ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Dr. Alex Borg. Il-21 jum tal-kampanja elettorali jum impenjattiv għal-mexxejja u l-kapijiet tal-partiti politiċi fosthom illum aktar kmieni fuq il-kampus tal-Università, id-dibattitu tradizzjonali ta' kull elezzjoni organizzat ukoll mill-Malta University Debating Union u għaldaqstant ukoll dan il-jum kien ikkaratterizzat minn attività wkoll miż-żewġ partiti politiċi ewlenin u anka mill-partiti wkoll li ser jikkontestaw dawn l-elezzjonijiet. Inkomplu naġġornawkom minn ħin għal ieħor Dafni Kassar. Grazzi ħafna lilek Dafni, intant il-diskussjoni tkompli bidilna l-mistiedna u ser inbidlu is-suġġett. Għandi miegħi fisem il-Partit Laburista Rozjen Kutaja, kandidata fuq is-16 distret, nsellimlek Rozjen, u għandna wkoll Graziella Tart Brevi fisem il-Partit Nazzjonalista kandidata fuq id-19 distret. Nsellimkom it-tnejn li intom. Aħna l-ġimgħa l-oħra kien xejta ċajta bejnietna, illi Glenn kienet jieħu qata kull darba li konna panel kollu nisa. U jisnijat ta' posta l-lum rrit illi mhux tal-li panel kollu nisa, tal-li li niddiskutu il-proposti illi ħarġu l-partiti ewlenin immirati għan-nisa. Xorta ħarġi mudnejja l-proposti għal-kemm jiena raġel, ġifieri importanti, importanti. Dik hija il-fund
il-fundament tal-ugwaljanza illi iż-żewġ sessi jaħdmu biex it-tnejn ikollhom drittijiet ugwali kemm jekk naħa u kemm jekk oħra. Proset Glenn, qed narak timprovek minn ġimgħa l-oħra l-influenza tiegħi. Mela. Sinjuri, iż-żewġ partiti għamlu proposti illi ikunu forsi ovvjament edin jolqtu iktar l-nisa għaliex pereżempju fissem il-Partit Laburista hemm proposti relatati mas-saħħa tal-mara ovvjament li m'għandux raġel. Il-Partit Nazzjonalista wkoll kellu proposti mhux forsi partikolarment inqas dawk imħabbra immirati għan-nisa ma żgur li ser ikunu qegħdin jgħinu lin-nisa fil-ħajja li jirnexxielhom b'xi mod jibbilanċjaw. Fil-verità, temnu li hemm proposti illi n-nisa b'mod partikolari jivvotaw għalihom il-partit rispettiv għaliex jħossuhom iktar rappreżentati minn partit jew ieħor. Grazzella, nibda bik. Tiltaqa' fimni ħafna drabi meta nkunu qegħdin nagħmlu l-house visit ikun hemm min partikolarment ikun hemm dak is-suġġett li jgħidlek isma' kif qegħdin taħsbu iktar illum il-ġurnata. Nafu b'mod partikolari illi il-mara qiegħda tkun iktar fuq il-post tax-xogħol u għal daqstant tgħidlek isma' kif se tkunu qegħdin issostnu iktar din ir-realtà. Vera inti tkun qiegħed tara f'ambitu tal-familja, però tkun qiegħda tolqotha b'mod dirett meta nafu illi minkejja l-progress illi għamlet il-mara fis-soċjetà, minkejja l-progress li għamlet fuq il-post tax-xogħol, nafu li l-istudji kollha, però anki naħseb il-ħajja ta' kuljum turik illi il-maġġor parti tan-nisa għadhom iġorru dik illi jgħidula l-caring care role, ġifieri għadhom huma illi l-iktar jieħdu ħsieb it-tfal, it-trobbija ta' tfal, l-iktar illi għadhom jieħdu ħsieb il-tasks, il-chores illi għandhom x'jaqsmu mad-dar u għal daqstant dan għada ma hemmx bilanċ bejn l-input illi jagħti ir-raġel f'dawn iċ-ċirkostanzi u għal daqstant il-mara għadha tħoss illi mhux biss li jkun hemm inċentivi imma wkoll illi b'xi mod jew ieħor jkun hemm dawk il-miżuri li jagħmlu din il-pjattaforma iktar ugwali, jħajru iktar anki l-raġel jipparteċipa wkoll hekk kif il-mara qiegħda tipparteċipa b'mod ugwali fuq il-post tax-xogħol, in-nisa qegħdin ukoll jippretendu illi issa anki f'dawn il-ruoli jkun hemm ukoll iktar involviment tar-raġel tal-partner tagħha f'din iċ-ċirkostanza ta' familja. U għal daqstant naħseb hawnhekk aħna bħala Partit Nazzjonalista din rafnija sew, jiġifieri hawnhekk jidħlu ħafna l-work-life balance proposals, sar ukoll studju ikkummissjonat mill-NCPE li wkoll wera x'inhuma dawk il-miżuri li jixtiequ in-nisa u anki l-ġenituri sabiex il-ħajja tagħhom żgur tkun tista' tmur għall-aħjar. Kien għal daqstant illi il-Partit Nazzjonalista ilu propju mill-2021 anke qabel l-elezzjoni tal-22 illi arafna illi dawn il-miżuri huma importanti ħafna b'mod partikolari sabiex ikun hemm il-kwalità tal-ħajja u il-mara u anki ir-raġel ikunu jistgħu jleħqu mal-domandi li qiegħda titfa' fuqha li jkollhom it-tfal fl-istessin nafu li llum il-ġurnata l-familji qed ikollhom il-pis tal-lown u għal daqstant qed tkun diffiċli ħafna. Rożjen, il-PN jgħid li minkejja l-ftaħir tal-liber fuq l-ekonomija, id-differenza bejn il-pagi bejn nisa u l-irġiel għadha pjuttost wiesa'. Il-Partit Laburista għandu track record b'saħħtu fejn jidħlu drittijiet tan-nisa u waħda mill-proposti li għandu l-Partit Laburista hija li nagħmlu din l-istrateġija nazzjonali biex inkissru l-istereotipi fis-soċjetà tagħna. U kif inkissruhom l-istereotipi fis-soċjetà tagħna? Billi mhux biss inżidu il-lif tal-maternità bit-8 ġimgħat dik hija proposta tal-Partit Laburista, imma billi wkoll insaħħu mill-ġdid il-lif tal-paternità tal-missirijiet. Għaliex it-trobbija mhijiex esklusivament xi ħaġa tal-mara, imma aħna rridu li l-missirijiet ukoll ikollhom sem attiv fit-trobbija ta' wliedhom. Inkissruha wkoll billi pereżempju nagħtu 6 xhur parental leave biex deregen il-missirijiet ikunu attivi fil-jiem fil-moment l-iżjed importanti għal wliedhom għaliex it-tfal ma jiftakrux kemm il-sija għattajt ix-xogħol imma jiftakru jekk kontx hemm għalihom fl-iktar
żmien importanti u kruċjali għalihom. Dawn huma kollha miżuri illi jolqtu mhux biss il-mara imma jolqtu lill-familja. Qed insemmu wkoll imma n-nisa u forsi ma nitkellmux biżejjed dwarha. Sal-2027 ir-Romol kollha ta' pajjiżna li fil-maġġoranza kollha tagħhom, il-maġġoranza assoluta huma nisa, ħajkunu qegħdin jieħdu għall-ewwel darba il-pensjoni tal-konjuġi tagħhom sħiħa. Dik hija miżura wkoll femminista bħal mija miżura wkoll li taffettwa ħafna nisa il-possibilità illi dawn jirċievu 5 snin kontribuzzjonijiet mill-konjuġi tagħhom. Nafu li ħafna nisa jinniħu minn ommi. Għadu id-dar sabiex jirabbu lil uliedhom. Dawk in-nisa sfortunatament anqas huma intitolati għal pensjoni minima. U grazzi għal din il-proposta tal-Partit Laburista huma wkoll ħajkunu jistgħu jieħdu pensjoni. Dak huwa l-Partit Laburista, dak huwa track record b'saħħtu fejn jidħlu n-nisa. Il-pagi? Ovvjament dik hija waħda mill-isfidi u li nħarsu il-qudiem biex nindirizzawha wkoll bħalma ndirizzajna affarijiet oħrajn fil-passat. Graziella, il-Labor akkuża lill-PN li intom kontra l-liġi tal-IVF illi sissa waslet sabiex kien hemm 1000 wilt minna. X'tikkommenta? L-għonet naħseb il-Partit Laburista huwa żbaljat għax kien propju l-Partit Nazzjonalista illi fl-2012 propju nida u daħħal l-Embryo Protection Act. Iġifieri dik kienet il-bażi li minna iddaħħal u beda propju il-proċess tal-IVF. Ġifiri, jiena nista' ngħidlek illi le il-Partit Nazzjonalista huwa favur illi jkun hemm dan it-tisħiħ, illi jkun hemm dan il-promozzjoni li jistgħu jagħtu iktar opportunitajiet sabiex il-mara, il-familji jkunu jistgħu jkollhom il-wild. At all costs? At all costs ġifieri. Jkun hemm bidliet fil-liġi illi dak li jkun il-Labor jgħidlek isma' jiena nkun iktar ambizzjuż biex hekk hemm koppja waħda illi m'għandix tfal sa issa bil-liġijiet preżenti, jien ħankun hemm għaliha tibdil fil-liġi sabiex ikollha iċ-ċans li jkollha tfal. Meta toħroġ, aħna dejjem hekk ħdimna, meta toħroġ liġi, meta toħroġ bill, aħna l-ewwel narawha, narbluha u mbagħad inkunu qegħdin naraw kif se nkunu nivvotaw. Rossix, għaliex il-Labor jgħid li l-PN nivvota kontra l-IVF, meta tgħidlek leħi aħna favorija di. Għax hija verità illi fl-2022 kellek għad ta' deputati li saħan sitra ivvotaw kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF u taf minn huma. Però ma jfissirx li l-Partit Nazzjonalista huwa kontra l-IVF. Issa jiena ma telliftekx jekk ma jimpurtax nixtieq nagħmel l-argumenti tiegħi. Min huma żewġ id-deputati illi kienu kontra l-emendi fil-liġi tal-IVF. Dr. Adrian Delija u Dr. Elix Borg, il-kap attwali tal-Partit Nazzjonalista. Graziella talk is cheap. Inutli toqgħod tippoża fil-kampanja elettorali ma' tfal meta inti mbagħad tkun fil-Parlament u txaħħad lil kappji illi għandhom ċertu problemi ta' infertilità milli ikollhom iben jew bint. Semmejt li l-apparat illi ħallejtu fl-2012. Vera ħallejtuhom ġewwa Mater Dei, imma ħallejtuhom mingħajr qatt ma jintużaw lanqas darba waħda. Aħna bdejna nofru is-servizz tal-IVF, komplejna nemendaw il-liġi tal-IVF, imma wkoll qegħdin nagħtu refund għas-servizzi u l-mediċini kollha illi huma relatati mal-IVF. Dak huwa l-Partit Laburista illi għaliex aħna nemmnu fil-familji u rridu nagħtu opportunità indaqs lil kull min għandu tipi differenti ta' infertilità. U għandna nies illi magħhom mhux qegħdin nagħmlu ġustizzja u allura jiena nimpenja ruħi bisħieħ, il-Partit Laburista jimpenja ruħu bisħieħ li kemm il-darba ta' żluħ fit-30 ta' Mejju inkomplu nirriformaw il-liġi tal-IVF. Graziella, x'tikkummenta dwar li qalt. Jiena nibqa' intenni illi iva hekk kif il-Partit Nazzjonalista nieda iva kien hu illi emmen fl-Embryo Protection Act u li aħna favur l-IVF aħna ser inkunu nibqgħu impenjati sabiex inkomplu nesploraw u naraw kif dejjem nistgħu insaħħu il-familji tagħna. Rożi, waħda mill-proposti tal-Partit Laburista mirati għan-nisa hija l-ewwel klinika għas-saħħa tal-mara. Xi tridu tajdu biha di? Ovvjament hija xi ħaġa pożittiva li inti ikollok ħabb fejn fih il-mara tħossha komda li tersa il-qudiem u ssib nies illi ma jiġġudikawiex u li tuwa l-għajnuna f'dak kollu li għandha bżonn. Proposta importanti wkoll li nsemmi f'dan il-programm hija kif ħankunu pereżempju din inniżlu l-screening għal kanċer tas-sider għal dawk in-nisa kollha illi għandhom 45
sena. Għaliex kemm huwa importanti illi nipprevjenu milli nikkuraw. U dik hija wkoll proposta pożittiva immens. Bħalma hija pożittiva wkoll illi ħanamlu testijiet tad-demm għal dawk in-nisa illi jkollhom kanċer fil-musrana. Għaliex huwa tajjeb illi tikkura u qegħdin inkomplu insaħħu il-qasam tas-saħħa imma kemm huwa aħjar illi nipprevjenu. Għandek pereżempju l-HPV. Dik hija xi ħaġa wkoll illi tolqot lil numru kbir ta' nisa u ħankomplu ninvestu biex neredikaw l-HPV minn pajjiżna. Dik hija wkoll proposta oħra tal-Partit Laburista li ħatamel differenza fis-saħħa tal-mara. Grazzi Ella. Hemm proposti oħra immirati speċifikament għan-nisa li forsi sar naraw fil-proposti mħabbra lejla? Iva, fil-fatt, l-ewwel net barra il-proposti tal-work-life balance li ġew imnieda propju fjum l-on, illi tajjeb ngħidu illi lilin minn dak illi qiegħed jipproponi l-Partit Laburista illi anki f'dan il-qasam żgur li m'għandux kredibilità għax kellu taw l-aħħar 4 snin sabiex ikun jista' jagħti iktar f'dawk li huma miżuri tal-work-life balance iżda nafu illi ta' ftit iktar mill-minimu meta jiġu propju għal dawn it-tip ta' miżuri, aħna bħala parental leave qegħdin noffru wkoll sena sħiħa illi tinqasam l-istess b'mod bejn iż-żewġ ġenituri u għal daqstant meta inti tagħmilhom flimkien kemm il-maternity leave, kemm il-paternity leave, kif ukoll il-parental leave, illum il-ġurnata il-familji tagħna ser jkollhom dik l-opportunità illi iqattaw anki l-ewwel sentejn mal-wilt tagħhom. Konna qegħdin nitkellmu fuq min jikkopja lil min. Konna aħna ilna mill-2022 ngħidu li dawn il-miżuri kollha għandhom jingħataw lis-self-employed illi għandhom ukoll ikunu il-pis tagħhom jinġar totalment mill-istat għax din hija investiment fil-familji tagħna. Illum il-ġurnata qegħdin naraw kif issa għandna il-Partit Laburista illi qiegħed propju jikkopja lill-Partit Nazzjonalista u joħroġ ukoll bl-istess idejat. Waħda mill-proposti li hija tassew interessanti u li vera intlaqat tajjeb hija propju l-estensjoni ta' 15 il-ġurnata illi jkunu jistgħu jingħataw il-ġenituri f'dak il-każ illi il-wilt ikunu morda. Din hija proposta illi tista' tgħid in-nies bkow għaliha għax hija waħda mid-diffikultajiet kbar illi l-ġenituri jiffaċċjaw meta il-wilt tagħhom ikun marit jew marida, meta wkoll illum il-ġurnata nafu li ħafna minna n-nies ukoll ikunu qegħdin jaħdmu. Inti semmejt li l-Associations tal-Employers wara il-proposta tal-leave meta tfal ikunu ma jfilħux. Le, din hija xi ħaġa li tiġa kienet qiegħda tiġi diskussa u li qiegħda anzi pjuttost tinsix li aħna qegħdin ngħidu li l-pis ta' dan kollu ser xorta jinġar mill-istat. Inti semmejt li wkoll jekk hemmx proposti oħra fejn jidħlu n-nisa. L-ewwel nett pereżempju, l-ewwel nett aħna llum qegħdin propju fil-Kunsill Ġenerali u qegħdin inniedu l-programm elettorali tagħna. Ser nerġgħu indaħlu u nixtieq ngħid ukoll illi fejn jidħlu n-nisa kien propju Partit Nazzjonalista fl-1987 vera ser immorru naqra l-vot, imma x-xemx ma telgħx fl-2013 illi propju beda il-bidla sabiex jagħti l-avvanz tal-mara. Minn hemmhekk bdiet propju l-avvanz tal-mara u matul is-snin rajna wkoll kif inbidlu wkoll il-liġijiet illi jmorru iktar favur il-mara meta kienu ħafna favur ir-raġel u għal daqstant irridu natu il-krettu wkoll fejn hu suppost. Nistgħu ngħidu wkoll anki ir-remote working kien kunċett li daħħal il-Partit Nazzjonalista, l-screening semmejna l-screening tas-sider daħlu wkoll il-Partit Nazzjonalista, kienet iddaħlet illi anki fil-ħatrit pubbliċi jkun hemm numru speċifiku, persentaġġ speċifiku illi għandu jkun propju minn dak il-ġeneru sottorappreżentat. Dik aħna ser inkunu qegħdin insaħħuha. Proposti oħra għax ftit wis is-semmiet hija l-vjolenza domestika. Il-vjolenza domestika hija pjaga soċjali kbira. Qabel niġu għalija, Grazzella, qabel niġu għalija. Mela, Rożjen, qed tgħidlek Grazzella l-isma' intom ikkupjajtu il-proposti tal-PN
fejn tidħol l-emanċipazzjoni tan-mara fis-suq tax-xogħol. About time li l-lejla jiġi varat il-manifest elettorali, infakrek li l-ġimgħa d-dieħla, anzi din il-ġimgħa stess nhar is-sibt in-nies ħajbdew jivvutaw. U dik hija indikattiva wkoll ta' kemm hija importanti l-għażla li ħankunu qegħdin nagħmlu fit-30 ta' Mejju. Meta għandek Partit Laburista illi qed ivara il-proposti b'mod serju, b'mod responsabbli, proposti li huma kosit. Minnaħa l-oħra għandek Partit Nazzjonalista illi l-lejla ħajkun qed iħabbar il-manifest tiegħu. Meta din il-ġimgħa stess nhar is-sibt li ġej in-nies jibdew jivvotaw. Titkellem iskom il-xi xahar li varajtuh. 4 tim ilu varajtuh. Varaw Pola żbalji kontra żbalji u qed issemmili li kopjar. Qed issemmili li kopjar. Intom taf x'edin tagħmlu kif iwiegħed xi ħaġa il-Prim Ministru toħorġu l-għada bħat-tfal iż-żgħar u jekk il-Prim Ministru jwiegħed proposta. Intom twedu 110 qisu eżerċizzju tat-tiri tombla imma tistgħu twedu kemm tridu, tistgħu twedu anke lil ma jisfel illa li kollox jorbot mal-kredibilità. U l-Partit Laburista għandu ħafna kredibilità. Għax dak li Grazzella qalet ukoll li l-Partit Laburista mhux kredibbli fejn jidħol il-mod li bih il-mara, il-work-life balance, il-maternity li il-mara reġat sabet. U nista' ngħidlek għaliex. Biex tirribatti għaliex. Fl-2022, meta daħlet il-legal notice sabiex jiddaħlu il-work-life balance ta' David Kaza nselmulu minn hawnhekk u bix-xorti kienu għax kieku żgur Partit Laburista ma kienx jiddaħħal xejn fuq work-life balance. Għamilna mozzjoni propju fil-Parlament f'Ottubru tal-2022. Mill-ewwel ħriġna daw li qegħdin noħorġu issa li għadna wkoll li għandhom ikunu self-employed illi tagħtu l-parental leave at sick leave rate mhux titqu bin-nies tkunu illi intom tajdulhom biex jieħdu l-parent. Le, issa tieni ċans nirrispondi għal ma jiena qabel ċans qalet ħafna affarijiet illi għad irid nirrispondi. Għatu naqra ċans, ma ħat interrompu xiex mela. Inti l-ewwel fl-intervent qabel qed li intom kredibbli. Ħallejta titkellem. Ma rispondix il-mistoqsija. Iva, f'dik il-mozzjoni hija da kemm attakkat illi aħna votajna kontra. Intom ivvotajtu kontra. All right? Il-mozzjoni li aħna ressaqna sabiex ikun hemm iktar maternity leave, sabiex ikun hemm iktar paternity leave, sabiex il-parental leave mhux tħallsuh bis-sick leave rate min se jieħu ġurnata sick leave rate ta' 25 euro kuljum meta aħna mill-ewwel għadnilkom tellaw għall-inqas għall-medja għall-average medium wage tas-salarji. Alright? Għadnilkom ukoll biex tagħmluhom ukoll għas-self-employed u biex l-ispiża kollha tinġar mill-istat. X'għamiltu mortu l-Parlament u ivvutajtu kontra. Issa f'konvenjenza lejlet l-elezzjoni qed tiġu u għandkom il-vilta tajdu li aħna kopjajnikom. Jien għandi l-istassiħa biex ngħidlek ta' fejn ikkopjajtuna mela Child Trust Fund insejta li kien propju issa fil-budget ta' Novembru li għadda il-Child Trust Fund issa tajba għax issa tajba waqt l-elezzjoni u il-4-day week. Il-4-day week kemm daħħaqtu nisu minn għalikom u issa qegħdin nitkellmu fil-compress bill. Issa nibqa' għaddejja. U t-taxxa ta' suċċessjoni wara li penikjajtu meta smajtu għax tantu ma tajtina kalma. Grazie, il-suġġett huwa n-nisa. Mela, irrispondi l-mistoqsija li għamilna. Le, sewwa. Jekk se tgħidli li se nikkopjaw, u mbagħad naraw jaraw in-nies, il-kelliema kollha jkollhom dit tip ta' skambju fuq copying eċetera. Fuq il-violenza. Mela, tista' tirrispondi dwar dawn l-allegazzjonijiet li qed isiru dwar il-kredibilità tal-Partit Laburista f'dan il-qasam. Il-kredibilità tagħna hija tried and tested matul il-leġislatura kollha u ilha tiġi tried and tested mill-2013. Qed issemmi dawn l-affarijiet. Kien dan il-gvern illi introduċa il-miscarriage leave. Kien dan il-gvern illi saħħa il-bereavement. Jiena naf li qed tiddejja tisma' l-verità. L-onorevoli Endi. Tħallini nitkellem għax għandna ħafna. X'ngħidu għandna ħafna ħidma fil-manifest dik kienet fil-manifest elettorali tagħna tal-2022. Ikkupjajtuha Jiena naf li tal-Partit Nazzjonalista jiddejqu għaliex jafu
illi l-poplu jafdan għax dak kollu li nwedu aħna wetquh. Intom taf xamiltu meta kontu fil-gvern. Intom taf xamiltom sraqtu il-btajjel pubbliċi li jaqgħu fil-weekends l-familji martin. Dawn huma n-nies illi jitkellmu fuq il-work-life balance. Dawn huma n-nies illi jaħsbu li ħajkunu kredibbli meta jitkellmu fuq is-suġġett, meta kienu fil-gvern kienu propju huma li serquhom lill-poplu Malti u Awċi. U għalhekk dan il-gvern jibqa' kredibbli, daħħalna l-miscarriage leave, saħħaħna il-bereavement leave, qegħdin nagħtu leave għal dawk in-nisa li jsiru ommijiet wara li jkunu għamlu surrogacy barra mill-pajjiż. Saħħaħna l-emergency leave, ta' huma kollha affarijiet li għamilna fl-aħħar leġislatura biss. Illa li xli kieku għandna ħin biżejjed, indum sada fil-ħodu nsemmi x'għamel Partit Laburista fil-gvern. Issa għandna dawn il-proposti u fil-30 ta' Mejju naraw il-poplu lil min jafda biex jara twettiq. Grazzi semmejta inti, il-domestic violence, il-pjaga soċjali li tnejxu. Il-PN x'jagħmel biex ikompli indirizza, kif għamel il-Labor to be fair ukoll, din il-pjaga soċjali. Pero hija very rich li l-kollega tiegħi illi tajt illi aħna sraqna għax naħseb jekk hemm partit, jekk hemm gvern illi sera huwa propju il-Partit Laburista. U fejn jidħol is-ser in-nisem barra mill-ewwel jiġi f'moħħhom. Kemm sraqtu lill-poplu, all right? Propju anki bid-deals ta' Vitals. Il-Mater Dei u naħseb qed Violenza domestika. Intom kredibbli l-wedit. Sptar mentali qatt m'għamiltuh, campus G tal-ITS m'għamiltuh. Is-soluzzjoni ta' traffiku aħroġ barra naħseb bħali u ġifieri dik kredibilità mela violenza domestika. Sekondi li fadal. Violenza domestika. Violenza domestika. Sekonda kull wieħed ta' skadinna. L-ewwel net dan huwa suġġett li huwa pjaga soċjali kbira, sfortunatament hija ċirkostanza illi tweġġa ħafna nies, però anki f'din iċ-ċirkostanza tolqot ħafna iktar lin-nisa milli settur ieħor fis-soċjetà. Jiġifieri huma dejjem iktar in-nisa illi jispiċċaw vittmi tal-vjolenza domestika. Jiena ili nixxedowja propju dan is-suġġett tul il-leġislatura illi kont fil-Parlament, huwa għal-qalbi ħafna, ħdimt qatih u jiena fqajt nara l-ikbar weġa hija illi ma tagħmilx sens illi mara illi tmur biex tiftaħ kawża għal-vjolenza domestika iddum snin. Id-dowmin huwa minnu infusu illi aħna maħniex natu dak is-servizz, maħniex nagħmlu ġustizzja ma' dik il-vittma. Indirizzaw id-dowmin mela. Indirizzaw id-dowmin. Fil-fatt aħna qegħdin nipproponu li ser ikun hemm il-rati kif ukoll ikun hemm ukoll prosekuzzjoni speċjalizzati għal vjolenza fuq in-nisa sabiex bekk ikunu iffukati propju fuq dawn il-każijiet u sabiex jitħaffef kemm jista' jkun però nixtieq ukoll ma nixħin skużawna, Rozjen, imma diversi. Mela, 30 sekonda għax ħajskadilna l-ħin kollu. Partit Laburista fejn jidħol is-suġġett tal-vjolenza domestika. Qegħdin insaħħu s-servizzi kollha tagħna. Kien dan il-gvern illi ta' assistenza legali b'xejn lil vittmi kollha tal-vjolenza domestika. Kien dan il-gvern ukoll illi jagħmel hub unit fil-korp tal-pulizija speċjalizzat biex jindirizza u jitratta każijiet tal-vjolenza domestika. Kien dan il-partit fil-gvern illi introduċa il-Penny Alarms, illi jagħmel investiment bla preċedent fil-qrati tagħna biex ikollna maġistratura iktar teknika fejn jidħlu dawn l-affarijiet. Però hemm ħafna proposti mhux biss dwar il-vjolenza domestika fejn tidħol il-mara, iż-żgħażagħ, l-anzjani, il-familji tagħna. Grazzi ħafna Rożin, grazzi ħafna Gazzella tal-naqsu magħna. Grazzi ħafna lilkom li ta' kuljum qegħdin isseguna, grazzi tim ta' produzzjoni u tim tekniku. Terġa' tibda janħallhom fil-paċi l-ikra tajba u l-komplement ta' srat tajba l-kulħadd. Grazzi tisliet.
iltaqgħu fi drama u llum għandhom flimkien kumpanija tal-ikel b'4 stabilimenti f'Malta. Ħaniftħu selid bar bl-ingredjenti u bniedem jażelu. Għamilna żmien qasit mur tixtri jien naf t-shirt għax ngħiddaw it-10 euro ħanitfaħħom biex nixtri kuċċarum. Nil-apprezza fir-relazzjoni tax-xogħol tagħna hija li nieqfu u nisimgħu l xulxin u nagħtu spazju lil xulxin. L-ewwel ġurnata li ftaħna, l-għada ma ftaħniex. Niftakar in-nies ġieni ħabtu mal-bib. Fil-ħajja maġna ta' kuljum persuna faċli li tkun